Sempre al Messia, tale bent, tale Spirito Santo, il grazia ta Sidna Gesù Cristo, l'imhabba ta Allah, l'aqda fil Spirito Santo tkun ma'kum il-kol. Huti e unar fuhtietna, għalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri għaddisa. Nistqar l-alla li jista kollox u li l-kum huti jina d-nibtħafna bil-ħsib, bil-kliem u bil-emil. U billi ħallejt dimirieti, tija tijaj, bl-ikbar tija tijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija di Mvergini, li l-anġli u l-qaddisin kolla, li l-kom huti biex titolbu għalija li l-mulej għalla tana. Ħajħenna għalina għalla li jista kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Dan is-sagrifiċċju tal-qudisa għall-irwieħ ta' Pawlu, Rosa, Loreto u Joe Kutajja. Oremus. Magnificantes Domine potentiam tuam supplices exoramus, ut sicut sanctus Georgius Dominice fuit passionis imitator, ita sit fragilitatis nostre promptus adiutor. Per Dominum nostrum Iesum Filium Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Ari mil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien għamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalem. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Samarija. Xi rġiel twajba difnu lil Stefnu u bkew ħafna. Sadattant Sawl kien qiegħed jagħmel herba mill-Knisja, ki jidħol minn dar għall-oħra, jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħu mill-ħabs. Imma dawk li xterdu bdew ixendru. Dew xandru l-kelma kull fem marru. Filippu nisel f'belt ta' Samarija u xandar l-Kristu l-nies tagħha. Il-folol tan-nies fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajat kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew zopob kienu jitfejqu. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Psalm responsorjali. Alleluja, alleluja, alleluja. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin ta' dinja kollha, għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu, għidu lill-Alla kemm tal-biża' femilek. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek, ejjew araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara, għalhekk nifirħu bih u isaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem.
Min jemmen fil-ben ikollu l-ħajja ta' dejjem jgħid il-mulej u jiena nqajmu mill-inwied fl-aħħar jum. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelium qaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jiena hu il-ħobż tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, min jemmen fija ma jkun qatt bilaġġ. Imma jien ġettilkom li għalkemm rajtuni ma jemmentux. Daw kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' minn batni. Issa, ir-rieda ta' minn batni hija din: li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hija bil-ħaq ir-rieda ta' missieri, li kull min jara lill-iben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem, u jiena inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej tifħirija. Aziz San Ġorġ, wasalna għat-tielet u l-aħħar jum ta' tridu. Fl-ewwel jumejn aħna smajna x-xewqa tiegħek biex aħna niftħu qalbna u nisimgħuk tkellimna, xtaq tkellimna. U kellimtna fuq il-martirju tiegħek, u kellimtna fuq il-grazzja tal-Magħmudija li tagħtek il-qawwa, tagħtek l-ispirtu, tagħtek l-enerġija biex inti tkun tista' tixhed verament bil-martirju tiegħek għal Ġesu. Issa l-lejla ippermettilna li inti tisma' lilna. U aħna ħan insilfu il-kliem tal-ħajja. Il-kliem tal-ħajja ta' dak Alla li hu l-ħajja u li jitkellem permezz tal-ħajja. Jitkellem permezz tan-natura, permezz tal-grazzja, permezz tal-glorja, permezz tal-qalb mixogħla tal-bnedmin għalik, permezz tal-istorja li nkitbet fuqek, permezz tal-arti li żejnitek, permezz tal-poeżija li min jaf kemm għannejnilek bil-qalb. Glorja et onore, coronavsti eum domine. Gloria et onore, bil-gloria, bil-sebh, u bil-ġieh et onore, coronasti eum domine, int mulej, inti poġġejtlu il-kuruna, mhux biss fuq rasu, imma fil-persuna tiju, fil-ezistenza tiju. Bil-sebh u l-ġmiel int libbistu. Tħares lejk in-natura u ssellim lek. Ismewiet ixandru il-glorja ta' Alla. Emil idej tħabbar il-firxa tas-sema. Fir-reliġjonijiet kollha hemm il-konvinzjoni li Alla jitkellem minnu nnifsu permezz tal-ħolqien. Għax fil-kobor u l-ġmiel tal-ħlejja jinaraf bħal fi ġbija dak li jagħmilhom hekk il-ktieb tal-erf. Jikkummenta
il filosofo e teologo cattolico Francis il Gbir Pascal, in natura anda perfezioniet bisturi li jixbijata alla, immanda u kol difetti bisturi li jibis jixbija. Ekku kol ktip il-erf, jekk ħasbuhom allat għax tax u biġmielhom, imissom jifmu kemm aħjar minnhom is-sit tagħhom, għax min ħloqhom u l-bidu ta' kull ġmiel. Fin-natura, speċjalment fil-bniedem, il-kapolavur tan-natura. X'inhu l-bniedem, jgħidilna s-salmista, biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Ftit inqas mill-Allah tagħmiltu bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Issellimlek il-grazzja għax inti bil-Magħmudija sirt liben ta' Alla. Liben ta' Alla li fil-Bibja b'mod ġeneriku applikat għall-anġli, għall-poplu ta' Iżrael, għall-re. Inti ibni jien illum nissiltek fis-Salm 2 vers 7 u għall-insara kif jgħid San Ġwan fil-prologu lil dawk li laqgħuh tahom is-seta' li jsiru u li jitalla. Għax intom, jgħidilna San Pawl, ma rċivejtux l-Ispirtu li jwassalkom għall-jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża'. Imma rċivejtu l-Ispirtu jagħmel minnkom ulied adottivi, ulied adottivi. U li bih aħna nistgħu ngħidu Abba, hekk bl-Aramajk, Abba, Missier, il-lingwa ta' Ġesù. Għax lil dawk li warafhom mill-bidu, kompli jgħid San Pawl li Rumani, ippredestinhom ukoll biex jieħdu s-sura xbija ta' ibnu mena ulied ta' Alla. M'aħna bħal ibnu u differenti. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Juża terminu hawnhekk San Pawl bil-Grik hiotesia, jiġifieri differenti, aħna ulied adottivi. Inti, San George, wild adottiv ta' Alla. Titkellem fuqek il-natura, titkellem minnek il-grazzja. Titkellem minnek il-glorja. U inti tisma' lill-anġlu tal-Knisja li hemm fi Smirna iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li hu l-ewwel u l-aħħar, li kien mejjed u reġa' ħaj. Isma'ħa San George, jiena naf it-taħbit u l-faqar tiegħek għad li inti għani. U naf kemm jinfamawk dawk li jgħidu li huma lut mingħajr ma huma qed huma sinagoga tax-xitan. Tibżax minn dak li se jkollok issofri. Ara, id-demonju se jixed il-xuħut minnkom fil-ħabs biex iġarrabkom. U intom tgħaddu minn 10 tim ta' taħbit. Ibqa' fidil sal-mewt. U jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Hekk l-Apokalissi. U jkomplu. Mbagħad wieħed mixju ħabat saqsini dawn li għandhom l-ilbisi twal bojot. Fuqhom min huma? Minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qed li jien. Mbagħad qalli dawn huma dawk u fosthom inti kbir San George li ġejjin mit-taħbit il-kbir. U l-ilbisi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Għalhekk jinsabu qudiem it-tron ta' Alla lejl u nhar jaqdu fit-tempju tiegħu. U dak li qed fuq it-tron jieħodhom jagħmlu taħt il-ken tiegħu. Ma jbatux aktar ġuħ, anqas għax ma jagħmel bihom aktar. Ix-xemx ma taħkimhomx, u anqas ebda omma la darba l-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom u jwassalhom dejn l-ilmijiet tal-ejjun tal-ħajja. U Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Titkellem fuqek in-natura, titkellem fuqek il-grazzja, titkellem fuqek il-glorja ta' wlied Alla. Jitkellmu fuqek il-qlub tal-bnedmin. Jingħad kif inti taf li ħadd daqshekk
ma ġabar warajh ima mill-poplu. Sa mill-moment ta' t-nissil tiegħek għall-ħajja fis-sema. Hekk fl-Orjent, biex nsemmu eżempju, kien hija salik mollija f'Ġerusalem, f'Ġeriko, f'Sorava, f'Bejrut, fl-Eġittu, fl-Etjopja. Fl-Oċċident, patrun ta' reġjuni sħaħ Spanjoli, patrun tal-Portugal, tal-Litwanja, tal-Ingilterra, wara li n-Normanni mod tal-għaġeb daħlu fija il-qima lejk tal-popli tal-Vant. Il-pajjiżi Slavi addirittura jesuk ħarris tan-natura li bi ktirbaħ id-dlamijiet tax-xitwa u tiffjorixxi il-fjoritura tar-rebbija. Ismek Ġorġi. Mill-Grik Georgos, misjub diġà fil-poema msejħa Georgike tal-poeta Virgilju, imfassla f'erba' kotba fis-snin 37 u 29 qabel Kristu. Isem li sebbaħ rejjiet u prinċipijiet ta' kull żmien u nazzjonijiet. Issellimlek l-istorja, issellimlek il-glorja, issellimlek il-grazzja, issellimlek in-natura u titkellem bik u titkellem fuqek u titkellem għalik bil-kliem verament ta' Alla li juħaj li jkompli jitkellem fl-istorja. Xogħol letterarju De Situ Terre Sancte ta' Teodoru Perigeta fis-sena 530 jistqar nisabiħa fl-idda Diospoli fil-Palestina illum Lod rib Tel Aviv f'Izrael Bazilika Kostantinjana imtella fuq il-qabar ta' San Giorgio u sħabu li ħadu l-martirju għas-sena 303 waqt il-persekuzzjoni ta' Diokleziano. Bazilika li ġrew liha pellegrini minn qabel il-kruċjati sakemm is-Sultan Saladino li jgħix bejn l-1138 u l-1193 ġieba fix-xejn. Fuq din il-Bazilika ta' Kostantino Antonino ta' Pjaċenza fis-sena 570 u Adamnano mit-sena wara huma tal-istess fema. Kif ukoll epigrafi Griega misjuba Feraklea ta' Betania fis-sena 368 li titkellem minn dar jew knisja tal-qaddisin u trijunfanti rebbieħa martri Ġorġi u sħabu. Martri umli mill-Palestina li ftaqar biex jgħin il-foqra u feta daqshekk żagħżugħa jagħtiħajtu bimħabba għal Kristu. Biex miegħu jsir xhud fidil tal-Missier, dixxiplu ħerqan tiegħu, standard qalbini tal-Ispirtu Santu. Ġorġi, li tiġbor għalhekk fik il-virtujiet teologali tal-fidi tat-tama tal-imħabba. Fidi matul iż-żminijiet, tama fil-jiem tqal li t-terra s-soċjetà, imħabba fl-esperjenza essenzjali tal-Knisja. Mhux biss l-istorja, mhux biss il-lub ħerqana, mhux biss il-glorja, mhux biss il-grazzja, mhux biss in-natura jitkellmu minnek, ma titkellem minnek ukoll l-arti. Jingħad li l-arti ma tirrepetix dak li tara, imma li ġġib fid-dier dak li ma jidhirx. Hekk din l-istatwa tiegħek meraviljuża, issir ikona tal-ġmiel li hu Alla. Dak il-ġmiel li jingħad li jista' jsalva lid-dinja mid-depressjoni li minn żmien għal żmien tgħaddi minna bħal fi żminijiet tagħna. Titkellem minnek ukoll il-poeżija. 20 sena ilu propju minn hawnhekk jiena kont għannejtlek poeżija illi noħseb illi hija l-aqwa waħda li għannejt f'ħajti.
Waħan irġan għannijilek il-lejla. Tkun il-poezija tagħna, tkun l-anja tagħna. Illi fil-faqar tal-letteratura tipprova verament tolli id-dinjità tiegħek. Festa mżewqa tal-wien u mortali. Bik fil-bib blajnejn fuqek imdemma. Kull qalb toxa mifdija bl-imħabba għax fik tilmaħ tal-ħażen it-temma. Fajta waħda tinfex għalenija dik li ġġib l-isem tiegħek dil-ġema għax int b'sebħek minn dejjem żejjinta marjih kollha ħabbarta tas-sema. Jasal f'qalbek it-tok tal-qampina li ma' żmien naxret paġna fl-istorja. Mhux għax kbira itikxef żbuħita imma x'tiegħek issellem il-glorja. Fuqna ifrex barkietek mill-loli, witmu ibdel fil-għena smewija. Qalbna izra ix-xenqa għal-ġenna li fajnejk tilma fl-aqwa turija. Ġib fid-dinja il-aqda minsija li Ġesu f'talba karab għalija. Wennes lama tal-fidi mid-dalma taħbi wiċċa f'dijietek mistħija. Tixel ruħna biġmielek o ġorġi. Xut mill-laqwa ta' mħabba żon qrija li l-kbiralla b'inċens jitlaġieħek miġbur fanja għalik f'sinfonija. Gloria et onore, koronasti jum domine, ġorġi tagħna, min qatt bħalek stella tiddi kollha dija. Ruħna s-saħret bil-ġmil tagħha, dawlet, sebħet, l-art tawċija. Viva San Giorgio! Spera li kontent bih. Numu blivi fali jissan għamlu tal-bittana. Huti jazisni firhu l-lum fil-mulej, il-sultan tal-martri, li offra li l-un nifsu flikla tal-axħaru mitfu s-salib, biex bil-qawwa tiegħu bl-interċessjoni tal-patrun tagħna għal-martri tiegħu San Giorgio, aħna wkoll inkunu nistgħu noħorġu rebbieħa fuq il-ħażen. Saħħaħ mulej il-Knisja tiegħek. U bħal San Giorgio, difensur tagħha, żomm għall-bogħod minn dak kollu li jista' jifrida minnek, nitolbu. Mulej. Missier Ħanin, kif lil San Giorgio tajtulna bħala martri fil-Knisja tiegħek rebbieħa, ħares u imna bl-imħabba tiegħek lill-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, lill-Presbiteri u lill-Reliġjużi tagħna u lill-lajċi fit-taqbidda kontra is-seta tal-ħażen, nitolbu. Ismana nitolbu, mulej. Ħares mulej fil-verità u ħnina lil dawk li mexxu l-pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għati mulej il-knejjes mifruda, l-grazzja tal-aqda bejnietom li tagħha tidher biha fil-qima li huma l-kol jagħtu li San Giorgio. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. O mulej, f'ġieħ San Giorgio ikollok kniena minn dawk li huma milquta minn Mart jew inġustizzji. Farraġhom u qawwihom fil-batijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Hen mulej, għall-benefatturi ħajjin u mejtin ta' din il-Basilika Ġorġjana u sawa fuqhom kull barka u grazzja tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla li tista' kollox għatina l-grazzja li kif li modi missirijietna sabu f'San Giorgio Martri difensur qalbini tal-fidi tagħhom hekk ukoll aħna nibqgħu sħaħ fil-fidi li huma waslulna bi Kristu Sidna.
għax fit jibitek tajt għal-ħobs li l-ħuħi. Fudot tal-għaltu xo l-bnidem li minn jisir għalina l-ħobs tal-ħaj. Bidek inti muli għalla tal-ħolin kollu, għax ftibitek tajt tal-imbit li għedin nofuna. Fudot ta' dilja u xol il-bnidem li minn jisir għalina xol tal-ħolin. Jitolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Suscipe Domine sacrificium placationis et laudis, quod in commemoratione beati martiris Georgi tue offerimus maestati, ut nos perducat adveniam, et in perpetua gratiarum constituat actione per Christum Dominum nostrum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Ere dignum et justum est, ecum et salutare. Nos tibi sempre et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, quoniam beati martiris Georgi pro confessione nomini sui, ad imitationem Christi, sanguis effusus tua mirabilia manifestat. Quibus perficis in fragilitate virtutem, et vires in firmas ad testimonium roboras, per Christum Dominum nostrum.
et ihi Deo cum celorum virtutibus interis te iugiter celebramus. Maestati tue sine fine clamante. Addista sewint mulej bistħollu kittifħir tal-ħoljin kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tat il-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemx sanżula issir lek offerta sabja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Iċċo kontana nitolbuk. Qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajr ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam ta' li d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li ingħata għalik. Ekku koll wara li klaħ l-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu biex xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabu l-mewtijek mulej, xandu bil-fel għaw mintijek, istennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek mulej, aħna unamlu dan, tifkira tal-passjoni li biebnek dina, tal-għawmin, bitlu glorjus tijow fil-sema, aħna li għedin nistennew nittamaw it-tini miġja tijow, bratt il-ħajr nofrulek dan il-sagrifiċju ħaj u għaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-knisja tijek. Għara fija l-vitma li bis-sagrifiċċju tagħha titterġa' tħabbibna miegħek. Għamilli aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew l-Ispirtu għaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Ntolbuk li għamel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arustaħħa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri Gloriusi tiegħek, ma' San Giorgio Martri, mal-Qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vitma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, is-Oftana Anton, li sfijiet fil-Ministri kollha tiegħek
u l-poplu kollu lin tiksibt għalik. Ilqa bit-tiba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader Missier Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu, aqadhom miegħek il-koll. Hen għall-ħutna mejtin. Partikolarment il-mejtin tal-familja Kutajja. Għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li ħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwad id-dinja kull ġid. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Preceptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ehlisna tolbuk mulej min kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw li jena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħarix lejn gnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Intli teix vissaltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi l-xulxin. Danu l-ħaruf ta' Allahuti danu li neħi d-nubiet ta' dinja. Ħenjien daw krimu mistiedna għal dil-likla tal-ħaruf. Bej soli xti t-tħolta t-issar tijie. Ejt biskel muħna, jodoh tijie t-kun feja.
talba għall-intercessjoni ta' San Giorgi. Infaħduku Alla għall-kobr tas-seta tiegħek, u niż-żukħajr għall-imħabba u l-ħnina tiegħek. Intolbu kif ferraħtna bir-rebħa tal-imqaddes Martri Giorgi, ħnina wkoll blajnuna faqta tiegħu u sebbaħna bil-glorja tiegħu. Li San Giorgi intamiltu difensur tal-fidi tagħna. Għamilli miegħu fil-eżempju tiegħu nibqgħu sħaħ fil-fidi u fil-imħabba tiegħek. Li San Giorgi intajtulna bħala patrun tal-gżira tagħna. Ħati widen kif dejjem għamilt għat-talb li għamillek għalina fil-ħtiġijiet spiritwali u materjali tagħna, ma speċjalment tal-dawk fostna li l-aktar jeħtieġu l-ħarsa ħanina tiegħek. Li San Giorgi intqedtulna bħala protettur tal-belt tagħna, għall-imħabba tagħna leh, saħħaħ il-familji tagħna, għamel minnu tarka kontra l-ħażen li qed jgħeddi lil-wliedna, liż-żgħaża u l-miżewġin tagħna. Ċo kontana nitolbuk mulej jisma t-talb li San Giorgi għamillek għalina. Batina sem fis-sebħ tiegħu ma jibnek Ġesu Kristu sidna, ma l-Verġni mbirka u l-qaddisin kollha tas-sema. Amen. San Giorgi Martri, itlob għalina. Oremus. Tua Domine, sum psimus dona celestia de odierna festivitate letantes, presta quesumus, ut qui noc divino convivio mortem filii tui annunciamus, eius dem resurrectionis et gloriae cum sanctis martiribus participes esse meriamur, per Christum Dominum nostrum. Il mulei macum. Ai biraklilkum li ezistakum alla li ista kollox. Missir, leben, u l-Spiritus Santo, imbirkul il mulei. Ejjew nitolbu flimkien il-Kurunella lil San Giorgi Martri. O glorjus martri ta' Kristu, tagħna l-kol missier ħanin, Giorgi Mqaddes ħares lejna hawn quddiemek miġmuwin, lilek ħtarna sa mill-bidu biex tkun sejf u tarka tagħna, ożna mela bħal uliedek ġewwa ħdanek inti l-qana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Hekk kif hemm fil-Kappadoċja intu għeliet nisel Aziz, fik il-ġmiel minn tal-Qdusija beda jiddi l-iktar fis. Lejn dal-ġmiel li għandna nħobbu biex tinġibed dejjem qalbna, bit-talb tiegħek quddiem Alla nitolbuk li tqawwi talbna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Bħal qalbini kavallier b'sejf tħazzimt il-ħaqt tribun u f'beritu kollok qawwa intiqrit li kraħ dragun. Tal-infern il-kifer għadu li msejknin irid jitlifna sabiex nirbħu l-ikbar illa din il-qawwa int islifna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għalkemm ħabbek u għollik Diokletzjan Imperatur għal pil-ħażen ożżej dejjem tal-indafa li sbaħ fjur, biex noħorġu bla mit-tifsa mill-kbir ħażen ta' daż-żmien, għamel int li nħarsu ruħna iqaf magħna kull imkien. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Qalbek ħilsa minn dill-art int missier li żjed ħanin, għalkemm għani fuq lijani ferraq ġidek lill-fqajrin. Għamel inti li nitalmu fuq dal-mera hekk sabiħ, nagħmlu ħnina qalbna nħollu minn kull ġid li jtir marrieħ. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.
Int kon dak il-qalbin illi ħatta mal-kefrija tat-tiran li rid il-qerda minn tal-fidi nisranija. Hekk kif berfek inti kxift il-qerq kollu tal-erruri minn tal-fidi li nistqarru lilna l-ozza dejjem uri. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mart l-istess imperatur kotra kbira mill-gbarat għala leħnek ħadnu l-fidi mejlu raso mal-alħsat. Ebda biza ma jqanqalna jekk dan leħnek issemmalna saħajitna rridu natu għala l-ġieħ tal-fidi tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Dan ir-rebħ illa jkebbes mat-tiran kifer iż-żejjed taħt il-masar tat-tormenti li żjed fis ridek mejjed. Kif bis-sabar ħmiltom kollha dawk li rwiefen tal-moħqrija, hekk is-sabar intaqlalna sabiex nirbħu kull dbatija. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Iżda fl-aħħar sabiex taħsad li sbaħ palma minn tal-ġieħ, ma nigoldi jaħsad lek rasek u għal-ġenna tir rebbieħ. B'dik is-seta li takalla minn tal-ikbar eġubijiet, rebbieħin oħroġna dejjem sakemm naslu fis-smewiet. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. San Ġorġ Martri, patrun tagħna, itlob għalina biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Georgi miles inclite
Oremus, magnificantes Domine potentiam tuam supplices exoramus, ut sic ut Sanctus Georgis Domecio fuit passiones imitator, ita sit fragilitatis nostre promptus adiutor, per Christum Dominum nostrum. Litania al San George Martiri. Mulei Nina. Christo Nina, Molei Nina, Christus Mana, Christul Attartana, Messire Eternalla, Ebe alla vdeti dinja, Spiritu Addis alla, Tritam Addis alla Wihet, Im Azza Maria, Im Azza Cepedaj Beibit, Im Azza Omta Christu, Im Azza Ommil Knisja, Im Azza Sultana Tal Martri, Im Addes Giorgi, Im Addes Giorgio Marti ta Gesù Cristo. Im Addes Giorgio Habib ta Gesù Cristo. Im Addes Giorgio Guerrier fil Milizia ta Gesù Cristo. Im Addes Giorgio Meschei ta l'Esercito in Sara. Im Addes Giorgio Difensu ta Knisja Cattolica. Im Addes Giorgio Soldat mill-Aktar Fidil ta Cristo. Im Addes Giorgio Soldat Albini ta l-Fidin Isranija. Im Addes Giorgi Soldat Atmir Bo. Im Addes Giorgi Haddim im Hedges Filal Atal Mulej. Im Addes Giorgi Shud Glorius Ugbir. Im Addes Giorgi Dawli Shet Al Verita Addisa.
imqaddes Ġorġi ħabbar tal-Vanġelu, imqaddes Ġorġi li sqarrejt li ben tal-la bla biża, imqaddes Ġorġi li ħabrikt biex tara fil-ħsibijiet tal-la, imqaddes Ġorġi li jelibt leħreġ tbatijiet, imqaddes Ġorġi li wettaqt leġubijiet, imqaddes Ġorġi li mit fil-ġisem minn tiħaj fi Kristu. Imqaddes Ġorġi li jismek u kbir fost il-marti tas-sema. Imqaddes Ġorġi li intant meqjum fil-Knisja kollha. Imqaddes Ġorġi martri kbir. Imqaddes Ġorġi martri nobli. Imqaddes Ġorġi martri u ta' ġieħ. Imqaddes Ġorġi difensur ħini ta' Ġesu Kristu. Imqaddes Ġorġi soldat nobli ta' Ġesu Kristu. Imqaddes Ġorġi xurt fidej ta' Ġesu Kristu. Imqaddes Ġorġi kewba li tiddi b'dinjità tal-għaġeb. Imqaddes Ġorġi reffeħ tal-istandard rebbieħ ta' Kristu. Imqaddes Ġorġi rebbieħ ma' Kristu fit-taqbida t-tajba. Imqaddes Ġorġi qaddis ta' setat u ħnina kbira. Imqaddes Ġorġi protettur tal-gżira għawċija. Ġesu iben Alla l-ħaj, ismana nitolbu kmulej. Kristu ismana, Kristu l-qattar tana. Għal-benefatturi ħajna mejtin, missina li jinti bismewin, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikollu titin kif is-sema jekk dak l-art. Snijiem għalik ma rebi grazzi mniessin miegħek imbirka inti wost in-nisa biegħek ir-frodu ġuftijek Ġesu. Gloria l-missir li bel Spiritu Sant. Għatijom u mulej mistreħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi. Oremus, Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tua memoriam reliquisti, tribequesimus, ita nos corporis et sanguis tui sacra misteria venerari,
ut redemptionis tua fructum in nobis juciter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ecoun in biere calla, in biere chrisem ad destio, in biere Gesù Cristo per valla per obnide, in biere chrisem ta Gesù, vical alpe mazza tio, in biere che dema zistio, in biere Gesù per santissimo sacramento artal, in biere che spirito santo paraclet, virca quiro malla Maria santissima, in biere che le mazza un calato concezione tach, in biere che tlo gloria stava e sema, Bire Christem ta Maria Verge Uom, Bire San Jose Paulus Hasis Muta, in Bire Calafanjun Adesin Kodun. Iżis fil-waqt li nirringrazzjawkom li kontu preżenti għal dawn it-tlettijiem ta' tridu għada nistednukom u ħeġġu oħrajn għal velja ta' San George għada fis-seba' nofs hawnhekk anke bis-sem tal-isqof tagħna. Bitgħada l-quddisa tas-seba' tkun il-quddisa pontifikali f'jum is-solennità tal-martirju tal-patrun tagħna San George. Il-lejl it-tajjeb lilkom u l-familji kollha.